L-Unjoni Ewropea mhux biss tippermetti iżda permezz ta' varji programmi bħal Erasmus tħajjar ukoll studenti jużaw kemm jistgħu id-dritt tagħhom li jivvjaġġaw u jistudjaw fih dan l-Unjoni Ewropea. Iżda xi kultant ir-regoli nazzjonali jagħmlu dan diffiċli jew inqas attrajenti finanzjarjament. F'numru ta' kawżi l-Qorti tal-Ġustizzja intalbet tiddeċiedi jekk dawn ir-regoli humiex permessi taħt il-liġi tal-Unjoni Ewropea. Fl-2004 u 2005 il-Qorti tal-Ġustizzja ddeċidiet li l-Belġju u l-Awstrija kienu qed jiddiskriminaw kontra studenti barranin li xtaqu jidħlu għall-istudji ogħla meta imponew kriterji ta' dħul żejda fuq dawk li kellhom ċertifikati edukattivi tas-sekondarja minn pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. It-tweżin tad-drittijiet tal-istudenti mal-interess leġittimu tal-pajjiżi li jamministraw il-finanzi tagħhom wassal li l-Qorti tal-Ġustizzja tiddeċidi li self jew borża ta' student ma setawx jiġu rrifjutati awtomatikament lil studenti barranin, iżda li kien legali li jingħata biss self jew borża lil studenti li kienu integrati f'dak il-pajjiż. Pereżempju, billi jintalab li jkunu residenti f'dak il-pajjiż għal 5 snin qabel ma jibdew il-kors tagħhom. F'każijiet li jinvolvu tfal ta' ħaddiema transfrontalieri, il-Qorti tal-Ġustizzja deċidiet li pajjiż ma jistax sistematikament jirrifjuta għajnuna lit-tfal ta' dawn il-ħaddiema fuq bażi li ma kinux jirresjedu f'dak il-pajjiż. Kien biżżejjed li ġenitur wieħed ikun ħadem f'dak il-pajjiż u jkun kiseb ċertu livell ta' integrazzjoni fuq tul ta' żmien sinifikattiv. B'dawn u każijiet oħra, il-Qorti tal-Ġustizzja żgurat li d-dritt tal-istudenti li jiċċaqilqu u li jistudjaw fl-Unjoni Ewropea jista' jitgawda bi sħiħ.